Sudanis ta' 22 sena li m'għandux saqaf fuq rasu weħel 4 snin ħabs wara li ammetta li ta' fastidju sesswali lil mara fuq karozza tal-linja. Adam Saleh wieġeb li ħati li ta' fastidju sesswali lil mara li kienet rikba fuq karozza tal-linja viċin ħalluqa fej eventwalment huwa baqa' isegwiha. Il-vittma bdiet sajja tal-lajjut u raġel li kien għaddej waqaf sabiex jipproteġiha mill-imputat. Il-qorti immexxija mill-Maġistrat Estrid May Grima sabitu ħati li kkawża biża' ta' vjolenza fuq il-vittma, kif ukoll ħarġet ordni ta' protezzjoni fuq il-vittma u imponiet garanzija personali ta' 2,000 euro. Michael Patch u Daniel Patch aħwa ta' 36 sena u 28 sena rispettivament u seħibhom Adrian Tonna ta' 28 sena ingħataw sentenza sospiża wara li ħadu il-liġi bidejhom u aggredixxew raġel ieħor talli kiser il-kundizzjonijiet imposti mill-qorti. Huwa mifhum li huma aggredixxew lil David Micallef talli kiser kundizzjonijiet imposti fuqu rigward il-ħin li suppost ikun id-dar. Fil-każ Micallef tilef żewġ sinniet. L-inċident kien ir-riżultat ta' battibek bejn il-familja Patch u Micallef. Kevin Buttigieg ta' 49 sena minn Taslima li huwa kap eżekuttiv ta' Aġenzija tal-Proprjetà ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li allegatament weġġa' gravi raġel ieħor f'ristorant f'Porto Mazzo l-4 filgħaxija. Buttigieg ċaħat l-akkużi miġġuba kontrih u ċaħat ukoll li kiser il-paċi pubblika.